Ħansemmi eżempju iktar mikro. Għadni lej il-bidu. Alright? Konna zerbi notti żgħar, konna fit-20s, u qed naħdmu fis-segretarjati. U jipprova jippoċja kollega tiegħi, lil kollega tiegħi, John Dalli. Ejjew miegħi flok miegħu. Jiena għandi karriera qudiemi ħankun kap tal-partit, ejjew għajnu lili. U lil dal kollega tiegħu li ġi jgħidli. Tafx qallu? Qallu, fimni l-paga l-istess, u qallu x'dena stabilita mill-Parlament u l-paga li kellek. Qallu, però intik xi ħaġa kex fix-xahar ma jidrux. Il-Ministru tal-Finanzi. Meta ġi qalli raddejt islaleb. Però ma xejk ta'. Ma xejk ta'. Kemm iġġor ħtija eżin guilt? Iġġor però bilanċjata. Ġifieri jiena ħanajdlek, jiena kont naqra forsi ftit eżaġerati, ġifieri jiena kont insifer ħafna fuq xogħol. Però ma kontx nuża, kont nirrifjuta li nuża il-frequent flyer, l-air miles. Żmien, kien hemm l-air miles, illum ħaġa tal-passat. Ma kont nirrifjuta li nuża l-air miles għax l-air miles ingawdi bihom jien, però l-ajruplan jgħid fuq xogħol tal-gvern. Ma kien hemm l-ebda regola li kienet tgħidlek hekk, ma kont naqra fitt. Jien naf darba pereżempju kont involut fl-organizzazzjoni tal-parking tal-Belt. U ġiet kellimni l-manager tas-sinema tal-Belt. U kellha meeting miegħi u qalt li ħad deliveries u daw x'tagħmlu hekk u ftehmna ma talbitniex pjaċiri ġifieri u ftehmna u telqet u batit li kumpliment, batit li ġiex biljetti biex nara film. U battilha nota thank you very much, ma nistax noħodhom jiena hawnhekk xogħol qed nagħmel u batthom lura. Allura, speċi assuaging my conscience b'dan il-mod. Li inti kont korrett. Però jiena parti mill-frustrazzjoni ta' ċertu ħut illum li qed jaraw speċi qed nawir u d-deġenerazzjoni anke tal-partit tagħhom li huma essenzjalment mhumiex attivi jipparteċipaw fil-korruzzjoni qatt ma kienu, però ma jgħidu xejn. Biex ta' għalija hija frustranti ħafna li nara din il-ħaġa. Għalija wkoll mingħajr ma nippretendi li jiena dejjem kont proattiv, ma kontx dejjem proattiv. Ma rajtx niżried li tara llum, però faċli għalija, iktar faċli tikkritika lil Konrad Mizzi milli tikkritika, però insomma ma diffikultà nikkritika l John Dalli, però llum meta kont fil-gvern. John Dalli pjuttost anke fl-ewwel ktieb speċi ta' tħalt fih ħafna. Jatik dil-impressjoni li dejjem huwa dal-bniedem wara l-portieri, speċi tal-manera li ħadd ma jafesat f'xtura ħajħu isu l-Spiritu Santu speċi ta' mingħajr is-Santu. Għajdilna naqra fuq id-dinastija John Dalli. Dinastija John Dalli hija John Dalli mbidu sal-aħħar. Dan huwa l-eredi tiegħu nnifsu. Jena ħaġa nista' ngħidlek dak iż-żmien meta prova jippoċja lili. Meta prova jippoċjani u batalija biex ikellimni, kellmu l-Ministru tal-Finanzi u batali biex imur naħdem miegħu għatlu lejn tajjeb fejn jetta. Fil-Kamra kien hemm Adrian Hillman. Jiena Adrian Hillman ma kontx naf li jagħmel ħniżrijiet, ma llum naf li jagħmel ħniżrijiet. Ma bad tibda tirrealizzaw speċi, ma' żmien tibda, tifhem? Jiena meta John Dalli kien nominat li jkun kummissarju għal Malta ma nistax ngħid li b'sart li eventwalment sa jinqabad u sa jitkeċċa fuq korruzzjoni. Però ħadd pjaċir xejn li kien nominat. Għaliex meta kien Ministru kien diġà nqabad jagħmel il-ħmerijiet, jirranġa biex il-Ministeru li kien imexxi jixtri l-biljetti tal-ajru minn aġenzija tal-ivvjaġġar f'isem it-tifla tiegħu. Jew li juża l-Ministeru tiegħu biex jimmanipula l-bdil ta' aġenzija tal-vapuri minn aġent privat għall-aġenzija li jikkontrolla hu. U tilef xogħlu. Persuna bħal dak m'għandha tkun la fil-ħajja pubblika f'Malta, laqas fil-ħajja pubblika Ewropea. U m'għandniex ngħinuh. Issa rrid jeħles minnu Lawrence Gonzi, skużi, minn korrott ma teħles minnu bli tieħ promotion. Ma nafx naħseb li Lawrence Gonzi jiddispjaċi per li l-u tistaqsi. Però
Għawek huwa propju fej spiex ta' sottolinja l-punt li il-nazzjonalisti mamlu assolutament xej biex it-tolleranza tal-ġens li l-korruzzjoni b'xi mod tinbidel. Ma naqbilx miegħek li mamlu xej. Ħanitkellmu fuq l-affarijiet fejn nagħmlu għax. Okay, ma bad il-ċans ħanirribati Min ma nipritka, all right? Fejni il-korruzzjoni ta' kuljum illum u l-korruzzjoni ta' kuljum u mhux ġifieri tal-Panama Papers, il-korruzzjoni li tmiss illum u l-korruzzjoni ta' snin 80 illi tista' veru tmissa bidejk u taħsibha mill-ewwel. Il-permessi tal-bini. Tkellem ministru biex tirranġa. U s-suspett mhux irraġonevoli illi hemm min qed igawdi fil-gvern minn dik il-korruzzjoni mikro ta' dak il-permess, ta' dik lotja ta' art pubblika lil privat, dik it-tip ta' korruzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista fil-gvern dina bħal il-Gandjana tal-Public Broadcasting. Daħal b'missjoni illi veru għamlet differenza. Illi tneħħi minn idej il-politiċi il-permessi tal-iżvilupp. Switlu politikament ħafna support. Ta' nies illi lej il-bidu lej 87 kienu jgħidu iż-zik. Mela meta kienu fil-gvernu ma kienu jaqdu n-nies tagħhom. Aħna konna dejjem nibqgħu barra. U samilt il-Planning Authority u diġi jgħidulna li m'għandekx dritt. U meta bdejna noqorbu lej l-aħħar lej 2013. Planning Authority għajdlek lent, m'għandekx dritt. Un bat murant Joseph Muscat u għajdlek, intela waħna nirranġalek. U tal-kelma, jirranġalek. Jiena ħdimt ħafna l-Afrika. U meta nitkellmu fuq kultura li taċċetta l-korruzzjoni, mhux qed nitkellmu biss kultura li tittollera l-fatt li l-Ministru jkun korrott. Imma jiena, pereżempju, l-Afrika jien xtrajt nies mux għal xi kuntratt, imma per eżempju meta kon nidħol fil-passport control iż-Zimbabwe, all right, jiena kont naf li jekk ma nħallix $20 fil-passaport, kon se nagħmel 6 sigħat nistenna biex noħroġ. Kienu jgħidulek, will you pay my lunch? U kont titfgħu $20. Biex ngħidlek meta jien korrott. All right, kulħadd għandu affarijiet fuq il-kuxjenza tiegħu u jien għandi wkoll. U tinqed miegħek. Titfa' $20 fil-passaport. Aħna dikam ma tgħaddilniex mir-ras naw, m'għandniex dik il-kultura ta' korruzzjoni li jiġi pulizija jgħidlek ċitazzjoni ta' €50 u jgħidlek tieni 15 cash u nagħlajnejja, ma tiġrix. Ma tiġrix. Issa fimtni? Għaddejna minn fażi fejn din inqatat. Għaddejna minn fażi, ejja nitkellmu fuq ċitazzjonijiet, għaddejna minn fażi fejn għamilna local wardens tajnihom is-sistemi tal-kompjuter biex ma jkunx hemm informali, biex naqtawha, biex niġġildula. All right, jitla l-Labour Party u neħħilhom il-computers. All right, ħalli ma jkunx hemm trasparenza. Xejna niftakru dak ismin fin-90s fej taqla ċitazzjoni għalek, issa nkellem il-kuġġilja. U allura għamilna local wardens, għamilna il-Partit Nazzjonalista ġildilha korruzzjoni. U għaddejna minn fażi fejn il-korruzzjoni mikro ta' kuljum inqatat. Li kienet fucking frustranti, naħseb li fil-fatt kienet tifrustranni. Ħanajdlek oħra. Il-sekonda, fl-87, u nispiċċa bdi, fl-87, meta tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, meta żarma il-bżonn ta' liċenzja għal permess biex iġġib dak il-prodott biex iġġib liħor import, meta żarmhom dawk il-liċenzji, neħħa infrastruttura ta' korruzzjoni enormi. Li jien trid tmur għand il-gvern sa niftaħ fabbrika ta' dik jew tal-oħra u jgħidlek iva, intik il-permess, għamilni silent partner. All right? Ma naqbilx, ma nistax inħalli. Dak l-ekwivalenza falsa li ngħid li l-Partit Nazzjonalista ma permettix il-korruzzjoni, però l-Partit Nazzjonalista ma laħaqx is-santità u l-perfezzjoni, naqbel magħha. Il-problema qiegħda però li mela li il-bniedem huwa annimal li jemmen bl-ideali. Ġifieri il-bniedem u b'mumenti li huma arketipiċi u emblematiċi, ġifieri meta jiena bħala ċittadin nara minn xi ħadd bħal John Dalli li kien ovvjament korrot li kulħadd kien jaf kien korrot l-istejjer pubbliċi.
u nara l-gvern tiegħi minn flok jikkastigah jippremjah u jtieħ promotion, dak l-att jgħidlek li il-korruzzjoni fl-isfera politika mhux tal-li aċċettabbli, tal-li jiġi premjat. Dik l-istanza, jekk jiena nħares leha, tgħidli hekk u tgħidli xi ħaġa qar jekk jiena mort il-mepa u l-mepa qaluli le u l-CU qalulu le. Xi tgħidli? Tgħidli li nħolqot ġerarkija li fil-quċċata tagħha għandek l-eċelon politiku, dawk qed jibbenefikaw dawk jagħmlu l-ostja jridu, imma inti ċittadin komuni, dawk le, naħħulek il-wardens, irriduk l-irċevuta, irriduk tagħmel daw l-affarijiet kollha. Ovvjament li mbagħad jitnissel minn hekk huwa tagħna l-koll. Mela. U l-korruzzjoni hija tagħna l-koll. Għax inti titkellem fuq l-premjat. Inti titkellem fuq l-premjat. L-istorja ta' John Dalli ma spiċċajniex, kemm ma spiċċaċ ma spiċċajniex. Mela John Dalli jitkeċċa mill-Kummissjoni Ewropea 5 xhur qabel l-elezzjoni. Il-Pulizija ta' Malta tgħidlu ejja law għax għandna l-evidenza bidejna ħanresquk. Dak meta keċċih. Il-press release tal-Kummissjoni Ewropea ħarġet kombinazzjoni li tkexkxek fit-3 ta' wara nofsinhar ta' 16 Ottubru tal-2012. 5 snin bissija. Alright, qabel qed Daphne Caruana Galizia. Kombinazzjoni ta' tkexkix. U l-ewwel telefonata li għamel meta joħroġ mill-uffiċċju ta' Barroso. Mux li Lorenz Gonzi, il-Prim Ministru li appuntaħ, mux li l-Mara, li Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni. Jibqa' hemm jaqbad gynecologist li jibgħat iċ-ċertifikati tal-Pulizija ta' Malta biex jgħid li dan isma' dan miskin ma jiflaħx wisq biex jinżel Malta. 5 xhur wara ssir l-elezzjoni, jinbidel il-gvern. Waħda mill-ewwel affarijiet li għamel il-Prim Ministru hija jkeċċi l-Kummissarju tal-Pulizija. Jidħol Kummissarju tal-Pulizija oħra, li l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li jgħid jien m'għandi xejn fuq John Dalli ta'. John Dalli jaqbad ajruplan jiġi Malta, imur Kastilja, Joseph Muscat jibgħat tal-press u jgħid mhux dan hu ibni l-Aziz ismgħu minnu, dan huwa l-konsulent tiegħi għas-settur tas-saħħa. Li 5 xhur qabel il-Kummissjoni Ewropea keċċietu minn kummissarju għas-saħħa fuq korruzzjoni. Għajd li tippremja lil korrotti. Semmejni il-Jeffrey Punici in Orlando. Alright, Alfred Sant. Kellu raġun. U Joseph Muscat jagħmlu eroj, joħorġu għall-elezzjoni fuq it-tiket tal-Labour Party, jippremjah fuq jippremjah. Tippremja l-korruzzjoni l-partit tiegħek stessi kritika. Ma peress li il-PN laqatu fiħdan l-ċat bħal JPO, ovvjament il-situazzjoni ta' Dalli hija ċarissima, speċ ta' Gonzi ma kellu qatt jibgħatu kummissarju tas-saħħa. Dak li premjar anka Gonzi għamlu fil-istorja ta' JPO. Meta saru Gonzi ma għamilx il-John Dalli wara li John Dalli tkeċċa mill-Kummissjoni. Imma wara li kien qabad u dan huwa l-punt tiegħi ta' momentum. Żomma, għaxan poġġu l-affarijiet perspettiva waqt li hu ġust dak li qed tgħid għax qed ngħidu jiena wkoll. Xorta jrid jinqiegħed f'perspettiva għax inkella ma nkunux ġusti. John Dalli tkeċċa minn Ministru għaliex l-air tickets xtrom u mill-aġenzija tiegħu eċetera eċetera. Lorenz Gonzi seta' jargumenta sma' l-kastik tiegħu ħadu saħna n-nomina ħaġa oħra. Imma kastik tiegħu x'kastik? Kien tkaċċa mill-Ministru għal xi żmien, kellu jirreżenja mill-Ministru għal xi żmien. Meta Joseph Muscat kemm dam bla impjieg biex dan. Ma nafx ngħidlek kemm fuq ftit snin, sentej xaġek, però huwa fatt li nkun irid niċċekkja għax ma nafx bl-għamil. Meta Joseph Muscat ippremja lil John Dalli u għamlu konsulent fuq is-saħħa qabel ir-riforma fis-saħħa li bija 3 sptarijiet privati f'kuntratt korrott. John Dalli kien tkeċċa mill-Kummissjoni Ewropea fuq skandlu ta' 10 miljuni biex tinfluenza direttiva Ewropea fuq it-tipjib.